Mill-pajjiżi Ewropej fil-Mediterran, Malta esperjenzat tnaqqis drastiku fl-att ta' immigranti regolari meta mqabbel mal-20,000 li waslu fl-Italja, Spanja u l-Greċja b'mod partikolari. Dan joħroġ minn tarif ippubblikat mill-Uffiċċju f'Malta tal-Aġenzija tar-Refuġjati tal-Ġnus Magħquda, il-UNHCR, li wera kif fl-aħħar snin mindu pajjiżna laħaq ftehim anke ma' pajjiżi fit-Tramuntana tal-Afrika kien hemm riżultati sinifikanti f'dan ir-rigward. Skont il-UNHCR, l-akbar ammont ta' waslit f'Malta fl-aħħar snin kien irreġistrat 5 snin ilu, meta kienu żbarkaw fostna 3406 immigranti, waqt li fl-2020 waslu 2281. Dawn is-sentej kienu karatterizzati mill-leqqel tal-gwerra interna Libjana. Dan jikkuntrasta bil-kbir mal-waslit li kien hemm fl-aħħar xhur tant li din is-sena waslu biss 102 persuni, waqt li s-sena l-oħra talli wasliet ammontaw għal 380. Minn barhekk, tweġiba li l-Ministeru għall-Intern kien taf il-Parlament li d-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio qalet li fl-2023 kien hemm ukoll aktar immigranti regolari li telqu minn Malta milli fil-fatt waslu. Dan hekk kif mill-immigranti regolari li ġew salvati 315 ġew ritornati lejn pajjiżhom. Fl-istess perjodu wkoll ġew rilokati 159 immigranti regolari lejn stati membri oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Malta u l-Libja fl-2020 kienu ffirmaw ftehim ta' kooperazzjoni dwar l-immigrazzjoni regolari li jiffoka fuq il-ġlied kontra t-traffikar tal-bnedmin u twaqqif ta' żewġ ċentri ta' koordinazzjoni, wieħed fil-Libja u ieħor f'Malta. Il-ftehim kien imġedded aktar kmieni din is-sena wara żjara fil-Libja mill-Prim Ministru Roberta Bela u l-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri. L-Aġenzija ta' Rifuġjati tal-Ġnus Magħquda qalet li tnaqqis tal-wasliet f'Malta kien wieħed sostanzjali, fl-istess ħin li aktar minn 124,000 immigrant qasmu għal pajjiżi oħrajn Ewropej sal-bidu ta' din is-sena. Fost l-oħrajn, l-Italja rrat il-wasla ta' ftit inqas minn 44,000 immigrant, Spanja l fuq minn 37,000 u ftit inqas minn 35,000 fil-Greċja. Fuq il-Gżira ta' Ċipru wkoll waslu mal-5,000 immigrant. Dwar dawn ir-riżultati sinifikanti, tlabna reazzjoni tal-Ministru Camilleri fejn spjega li dan ukoll ir-riżultat tan-numru ta' deċiżjonijiet. Fl-aħħar snin bħala gvern ma konniex kontenti bis-sitwazzjoni fejn tidħol l-immigrazzjoni irregolari. U allura ħadna numru ta' deċiżjonijiet illi naqqasna b'mod drastiku il-wasliet ta' migranti irregolari lejn pajjiżna. Dan għamilnieh kemm biftehim mal-Libja, kemm billi attakkajna b'mod kontinwu it-traffikanti ta' bnedmin u anke billi ħadna numru ta' deċiżjonijiet lokali. Għaliex ridna nagħtu messaġġ ċar illi għalina mhux aċċettabbli li persuna tirriskja ħajjitha u rridu waqfu l-imwiet fuq il-baħar. Dan wassal ukoll imbagħad sabiex kien hemm tnaqqis drastiku fil-wasliet ta' migrazzjoni irregolari illi kellna lejn pajjiżna fl-aħħar snin.